jina Charles Borch, mill-kumpanija Charles & Ron, disinjaturi tal-moda. U ovvjament aħna nagħmlu kollezzjonijiet darbtejn fis-sena li nruhom barra minn Malta u kif ukoll nagħmlu made to measure għall-klijenti tagħna. Il-ġurnata tipika tagħna hija nilqa l-ħaddima tiegħi fil-għodu, naraw x'għandna kuljum mexxieri tisir. Ħafna drabi jiena fil-għodu nibda t-tifsil tal-klijenti tal-made to measure. Imbagħad nibda nilqa n-nies fil-għaxijiet. Sodisfazzjoni huwa kbir, speċjalment meta l-klijenti jkunu sodisfatti bix-xogħol li tkun tajthom. U ovvjament meta tkun għamilt kollezzjoni u rejta barra minn Malta, ikollok ir-reviews u l-press tajba. U meta tara xi celebrities li bsin il-ħwejjeġ tiegħek huwa ovvjament sodisfazzjon kbir. Il-challenges mhumiex żgħar bħal kull xogħol, speċjalment tkun qed tiddisinja xi ħaġa u taħseb illi ħataħdem u ħafna drabi tkun titerġa' tbiddel, jew inkella jkollok concept ta' kollezzjoni u tkun forsi halfway u f'daqwa titerġa' tbiddel kollox, għaliex ma jkunx qed joħroġ xejn sura, imma ma tixtaq ta' qalbek u titkompli għaddej. U l-challenges u d-disappunti li jkollok titti tgħallem minnhom.